Il-Belt Valletta ntgħażlet fl-lista tal-20 belt nominati għat-titlu tal-aqwa destinazzjoni Ewropea għall-2015. Dan tħabbar mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu li fi stqarrija qalet li din il-kompetizzjoni ssir mill-organizzazzjoni European Best Destinations, organizzazzjoni li taħdem ma' diversi uffiċini ta' turiżmu fl-Ewropa biex tippromovi aħjar id-diversità u l-kwalità tad-destinazzjonijiet Ewropej. Il-pubbliku se jkun jista' jivvota l-belt favorita tiegħu matul it-tliet ġimgħat li ġejjin mit-23 ta' Jannar sal-10 ta' Frar. Fl-istqarrija ntqal li t-titlu prestiġjuż tal-aqwa destinazzjoni Ewropea sar sinonimu mal-eċċellenza fl-Ewropa. Il-belt li tirċievi l-akbar ammont ta' voti tirbaħ it-titlu u tkun tista' tuża t-titlu u l-logo tal-aqwa destinazzjoni Ewropea fuq il-mezzi kollha ta' komunikazzjoni tagħha kif ukoll f'reklami u ritratti. Dan fil-waqt li l-bliet l-oħra li jklassifikaw fl-ewwel 10 postijiet jiġu reklamati f'diversi siti soċjali bħala l-aktar bliet li ta' min iżurhom u jistgħu jużaw logo apposta għalihom. Is-sena li għaddiet kienet Porto li rebħet dan it-titlu. Studju indipendenti li sar wera li permezz tat-titlu Porto benefikat minn aktar minn 10 miljun euro f'reklamar b'xejn madwar l-Ewropa. F'kummenti dwar in-nominazzjoni tal-Belt Valletta, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Paul Buġejja stqar li dan huwa ta' onur kbir għal Malta li diġà hija ddikjarata bħala l-Kapitali Ewropea għall-Kultura għas-sena 2018. Il-pubbliku huwa mħeġġeġ jivvota għal Belt Valletta fuq is-sit www.ebd2015.com.